Dan huwa Fonzu Grima. Imbikkem u dispjaċut Fonzu ġie jitkellem magħna li hu marit b'kanċer fil-pulmun u ta' 55 sena kellu jirreżenja mill-post tax-xogħol tiegħu fl-isptar Monte Carmeli minħabba l-kundizzjonijiet li kien jinsab jaħdem fihom. Jiena kont għaddej mill-marta tal-kanser, għamilt il-kimoterapi u l-raġġi u bħalissa kull 6 xhur qed immur testijiet biex jaraw fiex wasalt. Iżda minkejja li l-amministrazzjoni kienet taf bil-marda tal-kanċer fil-pulmun, xorta waħda kien isir tipjib fejn kien jaħdem hu. Jiena kont naħdem fis-swali u nisluni fil-kċina għax hemm inqas mikrobi għax jiena ħabba li kanser fil-pulmun ma nistax nkun esposta għal ċertu mikrobi ħażina lija. Wara sena u nofs jissapporti, Fonzu kellu jirreżenja mill-post tax-xogħol minkejja li għandu problemi finanzjarji minħabba l-marda tal-kanċer għaliex kull fejn kien ikun dejjem kien hemm l-irwejjaħ tas-sigaretti saħansitra anke fit-toilets. Fonzu qalilna li hu jinsab imbikkem. Dispjaċut, imbikkem, irrabjat, ma nafx. Għaliex? Għaliex għandi 55, kif ħansib ġob. Il-management seta' ikun irġiel biżżejjed biex ipejpu u manġa l-uffiċċju ġal xejjen wieħed minnhom huwa fuq li mal-min ukoll, fuq 3 mal-min l-oħra. Da seta' jgħidulhom le, fi kċina ħadd ma jpejjeb. Semma kif hu kien ħal karti tat-tabib lill-amministrazzjoni, iżda minflok ċanfru lil min beda jkeċċih mill-kamra biex ipejjeb weħlu fih minħabba l-kundizzjoni tiegħu. Flok ma ċanfru għax qed ipejjeb hemmhekk li ħaduha kontrija, kitbu ittra, taw litra l-supervisor ċemplitli, għalt li minn għada inti ħataħdem minn tista taħdem biżgħet fikċi, għatta fiħan ħadem. Għalt li mux ġaswal, għatta ġaswal li mux tajjeb għalija. Tela fis-swali jena għandi l-kondizjoni. Fonzu semma wkoll li kollox beda minn meta saru jafu it-twemmin politiku tiegħu u kemm il-darba semmewlu l-politika u għeddewh bil-post tax-xogħol tiegħu. Ftehmu dan il-wieħed li hum laħħaq ma daw it-tnejn mal-min, ħaduni ġol uffiċċju tiegħu u bdew mhux huma li mal-min. U dan il-bniedem beda jgħid li kliem left right and center jiena mort biex jgħinni dal-bniedem. Mort biex jgħinni. Beda jgħid li anzi jekk tivvota lin-nazzjonalisti jew ma tivvotax inti u l-membri tal-familja l-oħra l-għada tal-elezzjoni barra. Madanakollu, Fonzu stqar magħna li mhux il-ħaddiema kollha kienu hekk miegħu, anzi kien hemm min ġabar il-flus meta sar jaf bil-marda tiegħu, iżda llum xorta waħda m'għandux il-flus biex jixtri l-uniformi tax-xogħol. Ħafna mill-istaff temmek nirringrazzjahom minn hawn ukoll li kienu għejnuni li ġabruli biex nkun nista' ngħaddeh jien għamilt xi 8 xhur. Ma nistax naħdem ġifieri l-isptar, kimo. Fonzu qal li jħossu dispjaċut li kellu jirreżenja iżda l-ewwel tiġi saħħtu. Għaliex irreżenjajt għal xtajt in-notice. M'hemm xejn, ili sena u nofs ngħidilhom. X'kan għamel? Ma nistax nibqa' l-ewwel saħħti. Kulħadd taħares li blikraħ, kulħadd jgħid li inti mort qottejt biex ma mpejpux u inti speċi isni dejjaqthom.